In-nies fi triq tagħna għandhom dritt ukoll li jmorru jixtru u jmorru jixtru b'serħan il-moħħ. Dan kien il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri li kien qed jitkellem fil-Parlament b'reazzjoni għall-arresti li saru fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet fuq 12-il persuna li ġew akkużati li bdew jittalbu b'mod aggressiv bis-swit stabilimenti f'ħal qormi. Il-Ministru kompla jispjega li huwa wkoll obbligu tal-Gvern li jgħin lil dawn il-persuni anke fosthom il-Pulizija. Daw il-persuni li jingħataw għajnuna, illi morru hemmhekk anke community police li jipprovaw jassistuhom u li naraw li jkunu assistiti. Camilleri fakkar ukoll kif bħala Gvern isieħeb diversi ftehimiet soċjali propju biex jgħinu lil dawn il-persuni. L-Istat jagħmel minn kollox, inkluż entitajiet li huma taħt il-Ministeru tagħna stess kif nassistu. Agreements mal-Caritas, sew jekk hux aħna sew jekk hux il-Ministeru tal-Politika Soċjali, agreements ma' setqa sew jekk hux servizzi oħra tal-Istat, sew jekk hux ma' persuni homeless, sabiex nassistuhom djar li huma miftuħa għal daw il-persuni jekk m'għandhomx fejn joqogħdu. Fil-qorti nstema' wkoll kif irid isir pjan biex dawn il-persuni li ġew arrestati ma jibqgħux dipendenti fuq is-sustanzi. Il-Ministru rimarka wkoll kif min għandu bżonn għajnuna m'għandux dritt li jbeżża lil ħaddieħor. Min għandu bżonn għajnuna għandna kull obbligu li ntuwielu nerġa' ngħid. Iżda min għandu bżonn għajnuna m'għandux dritt li jbeżża lil ħaddieħor. Brabta ma' dan il-każ bħalissa 12-il persuna li qed jidhru quddiem il-qorti wara li ġew akkużati li bdew jittalbu b'mod aggressiv fost l-oħrajn. Huma ġew miżmuma kollha taħt arrest preventiv għax fost l-oħrajn l-ebda persuna minnhom ma kellu indirizz fiss fejn jgħix.